Delegazzjoni mill-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali ltaqgħet ma' delegazzjoni ferm rappreżentattiva mmexxija mill-Ministru Olandiż għall-Immigrazzjoni Frederik Teven fejn saret laqgħa teknika bejn iż-żewġ delegazzjonijiet fil-Ministeru il-Belt Valletta. Il-Ministru Manuel Mallia spjega l-problema li pajjiżna affaċċja minħabba l-immigrazzjoni irregolari u kompla jsaħħaħ l-argument prinċipali ta' Malta imresqgħu rrappurtati fir-rapport tat-Task Force li kien appunta l-Kunsill tal-Ministri għall-Intern. Il-Ministru Mallia saħaq kif l-aħjar triq biex wieħed jikkontrolla l-influss tal-immigranti irregolari il-għajnuna li l-Unjoni Ewropea tista' tagħti lill-Gvern Libjan għall-kontroll tal-kosta tiegħu fejn allura din is-sorveljanza marittima tista' treġġa' lura dawn id-dgħajjes bl-immigranti fil-port l-iktar viċin u sigur li jkun il-Libja. Ġie enfasizzat ukoll il-punti li l-Unjoni Ewropea għandha tipprovdi ċentru taħt l-ospiċi tagħha fil-Libja jew pajjiż viċin fejn l-immigranti irregolari jistgħu japplikaw hemmhekk għall-ażil. B'hekk ikunu jafu d-destin tagħhom mingħajr jipperikolaw ħajjithom billi jaqsmu fuq il-baħar u ma jkollhomx għalfejn iħallsu lill-organizzazzjonijiet kriminali biex jaħarbuhom fuq id-dgħajjes. Il-Ministru Mallia spjega wkoll li l-Unjoni Ewropea għandha tipprovdi dokumenti tas-safar lill-immigranti illegali li ma jingħatawx protezzjoni u tassigurhom mal-pajjiżi ta' oriġini li dawn jiġu aċċettati lura b'dak id-dokument. Il-Ministru Olandiż Frederik Teven qal li pajjiżu jkun disposti li flimkien ma' Malta u pajjiżi oħra jilħaq dawn it-tragwardi. Il-Ministru Olandiż spjega kif għall-Kunsill tal-Ministri ta' nhar it-Tnejn li ġej l-Olanda ser tressaq ċertu proposti fis-sens ta' wħud mis-suġġetti msemmija mill-Ministru Mallia filwaqt li ringrazzja lil Malta li diġà konfermat ma' littra li ntbagħtet mill-Olanda f'dan ir-rigward. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll l-Ambaxxatriċi għall-Olanda Rita Dulci Rahman.